Fil-Ġermanja eluf ta' rapporti dwar allegazzjonijiet ta' ħasil ta' flus mhux qed jiġu investigati għaliex m'hemmx biżżejjed ħaddiema. Madankollu żewġ ismijiet ta' membri parlamentari Ewropej li saru familjari f'pajjiżna minħabba sħabhom l-MPs tal-Partit Nazzjonalista, jiġifieri David Casa, Roberta Metsola u Francis Zammid-Dimek huma Sven Giegold u Manfred Weber, hekk kif rikbu fuq il-karru politiku partiġjan orkestrat mill-Partit Nazzjonalista. Karru li l-uniku qan tiegħu huwa li ssir ħsara lil Malta sempliċiment għax imexxi lil pajjiżna hemm il-Partit Laburista ta' Joseph Muscat. Iżda dawn iż-żewġ membri parlamentari Ewropej Ġermaniżi mhux qed jaraw it-travu li għandhom f'għajnejhom. Dan hekk kif l-istess waqt f'pajjiżhom il-Ġermanja kien irrapportat li hemm mal-40,000 rapport dwar allegazzjonijiet ta' ħasil ta' flus li jinsabu fuq l-iskaffa għax m'hemmx biżżejjed persuni sabiex jagħmlu l-investigazzjonijiet meħtieġa biex jistħarġu dawn l-allegazzjonijiet. Minkejja dan, l-Aġenzija Maltija l-FIU li tieħu ħsieb investigazzjonijiet marbuta mal-finanzi f'dawn l-aħħar xhur intużat bħala għodda politika mill-esponenti tal-Partit Nazzjonalista fejn intqal li din ma kienx qed tagħmel xogħla meta fil-fatt dan mhux minnu. L-informazzjoni dwar l-40,000 rapport ħarġet minn rappreżentant tal-FIU Ġermaniża stess, l-Aġenzija Ġermaniża li twettaq investigazzjonijiet marbuta mal-finanzi waqt il-11 il-Forum Parlamentari għas-Sigurtà u l-Informazzjoni Sigreta f'Berlin il-Ġermanja. Intant l-Speaker Angelo Farrugia li jattenda għal dan il-forum parlamentari tkellem dwar kif Malta qed tkun ta' eżempju quddiem ġgant Ewropew bħal Ġermanja li wkoll kritikaw is-settur tal-gaming f'pajjiżna. Waqta meta tkun hemm kritika wkoll minn esponenti Ġermaniżi li jien ovvjament irrispondejt għalihom fejn da attakkaw anke l-fatt li għandna ħafna kumpaniji tal-gaming meta taqgħin in order anke mal-regolamenti tal-Ewropej u ma jindirizzawx il-problem propju li għandna fl-ikbar pajjiż tal-Ewropa. Għal daqstant jaħseb dan huma inizjattivi importanti biex hemm nagħtu l-eżempju li aħna we are leading by example.